Ir-rata ta' qatt f'pajjiżna baqgħet bir-rekord storiku ta' taħt l-1000 persuna anke f'Mejju li għadda. Dan ħareġ minn ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li wera li fix-xahar ta' Mejju tal-2022 kien hemm biss 961 ruħ jirreġistraw għax-xogħol. Meta wieħed qabel din ir-rata ta' Mejju ta' din is-sena mal-istess xahar tas-sena li għaddiet, jirriżulta li r-rata tal-qatt niżlet b'1040. Fil-fatt f'Mejju tas-sena l-oħra kien hemm ftit iżjed minn 2000 persuna jirreġistraw. Anke f'April li għadda, in-numru ta' nies li kienu qed jirreġistraw kien taħt l-1000 persuna. Skont iċ-ċifri tal-NSO fi żmien sena l-qatt niżel f'kull kategorija ta' età, iżda l-aktar li naqas kien fil-kategorija ta' dawk li għandhom 45 sena jew aktar. Fi żmien sena f'din il-kategorija ta' età il-qatt niżel bi kważi 470 persuna. Dawn iċ-ċifri tal-NSO ġew ippubblikati ftit tal-jiem wara li ċifri tal-Eurostat urew li r-rata tal-qatt f'Malta f'Mejju li għadda kienet kważi nofs ir-rata medja tal-qatt fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Din l-istatistika mill-NSO ħarġet ukoll wara l-diversi rapporti internazzjonali pożittivi dwar Malta matul ix-xhur li għaddew bastru kif matul din is-sena pajjiżna se jkompli jnaqqas ir-rata tal-qatt. Din hija xi ħaġa li pajjiżna kompla jagħmel matul l-aħħar sentejn minkejja d-daqqa tal-pandemija, l-isfidi internazzjonali minħabba l-gwerra fil-lvant tal-Ewropa u żieda fil-popolazzjoni. Intant, fi tweet il-Prim Ministru Roberta Bela rimarka li matul dawn l-ewwel mitjum tiegħu il-Gvern immexxi minnu ħadem sabiex jissalvagwardja il-benesseri tal-familji u tan-negozji. Kiteb ukoll li minkejja tensjonijiet internazzjonali jum wara jum ir-rata tal-qatt niżlet għal livelli rekord ġodda, persuna inqas tirreġistra għax-xogħol f'kull ġurnata kemm ilha fil-Gvern din l-amministrazzjoni.